Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi, li huwa responsabbli mill-implementazzjoni tal-programm elettorali, ma weġġibx jekk kienx ikkonsultat mill-Prim Ministru qabel ħoloq pożizzjoni għal Jason McAuliffe bħala delegat speċjali tal-amministrazzjoni dwar l-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Jason McAuliffe kien ingħata din il-kariga bħala parti minn kompromess li ċeda għalih Roberta Bela, kariga li ċertament tħawwat l-irwol partiġan ma' dak statali. Kariga illi jingħata għaliex ħalla lil Alex Agius Saliba joħroġ għal deputy leader li iżda fil-verità se tkun qed tfisser li xorta waħda McAuliffe effettivament se jkollu kontroll assolut. Mistoqsija jekk kienx ikkonsultat dwar dan kollu, Zrinzo Azzopardi ma weġibx. Se nkomplu naħdmu bisħieħ b'dak kollu li hemm bżonn isir biex il-mandat li tagħna l-poplu li ntrabatna miegħu li nwettqu dak il-manifest jitwettaq. Konti konsultat minn qabel dik li qed nistaqsi. Aħna x-xogħol tagħna huwa li nwettqu l-manifest elettorali u se nkun qed nwettqu dak il-manifest. Dwar l-implementazzjoni tal-manifest, NetNews staqsa lill-Ministru responsabbli meta se jiftaħ iċ-ċentru reġjonali ta' Raħal ġdid, ċentru tas-saħħa li suppost issa ilu miftuħ xejn anqas minn 4 snin. Madankollu sissa dan għadu bil-bibin magħluqa u mhux funzjonanti għad-detriment tal-familji Maltin u Awċin. U issa li hemm saħansitra żewġ persuni responsabbli mill-implementazzjoni ta' weda numru 472 tal-Manifest Elettorali Malta flimkien, weda illi, ironikament kienet tajt li l-Pawla Health Hub kellu jinfetaħ sal-aħħar tas-sena 2022, il-Ministru ma kienx kapaċi jirrispondi meta dan se jinfetaħ. Il-Regional Hub meta se jinfetaħ, suppost infetaħ fl-2020, fl-2022, fil-2023 u f'Marzu tal-2024 u malu. Il-Ministeru konċernat informat li qed jieħu l-miżuri kollha preżenti biex is-servizzi jibdew jingħataw. Meta ammu? Is-servizzi se jkun qegħdin jingħataw kif jikkomunika l-Ministeru. Hawn tnej suppost responsabbli mill-implementazzjoni u ma tistax tgħidli meta? Il-Ministeru naf li qed jagħmel ix-xogħol kollu meħtieġ biex isir dak li hemm bżonn. Intant, fl-aħħar jiem il-Kamra tal-Kummerċ waqt it-tnedija tal-pre-budget document saħqet illi minn 217 il-proposta preżentati s-sena l-oħra bitħejja l-aħħar budget, il-Gvern implementa 4 biss, kompli tissostni illi pajjiżna jeħtieġlu CPR. Bil-Ministru Zrinzo Azzopardi jgħid illi għalkemm hemm affarijiet x'tirranġa, il-Gvern Laburista għamel ħafna. Qabel ma daw id-dikjarazzjonijiet imma li pajjiż għandu bżonn CPR. Aħna se nkomplu mmexxu l-qudiem, se nkomplu niksbu r-riżultati, dan huwa pajjiż li f'daw l-aħħar snin kellu ekonomija li tikber mingħajr preċedent, li ħloqna xogħol mingħajr ebda preċedent. Ma taqbilx. Aħna ma jfissirx li ma fadalx iżjed isir, però jiena tajjeb. Bżonn CPR. Però jiena nista' ngħidlek li dan huwa gvern li ħoloq xogħol mingħajr ebda preċedent, il-kelma qatt insejnieh. Francesco Catania, għall-News.